Qabad miex isew ix-xogħol fuq ix-shooting range f'ta' Kandja, bħaddiema jaħdmu bla waqfien biex ilestu l-proġett fil-ħin għal kampjonat dinji tal-isparar li se jsir f'pajjiżna f'Ġunju li ġej. Ix-shooting range kienet waħda mill-wedi elettorali tal-Gvern biex xogħol fuqha jibda ftit tax-xhur wara l-elezzjoni. F'Ġunju li ġej, dan il-kumpless se jilqa' fih l-ewwel kampjonat dinji tal-isparar li se jġib lejn pajjiżna 300 tiratur flimkien mat-timijiet u l-qraba tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima qal ma' One News li bħalissa għaddej xogħol fuq l-istrutturi li jilqgħu iċ-ċomp kif ukoll il-livellar tal-art skont l-standards meħtieġa li titlob shooting range ta' din il-kwalità. Xogħol bħalissa miexi b'ritmu maġġel ħafna, irrid ngħid ukoll li wieħed diġà jista' jibda jara id-dera kif ħatkun ta' shooting range fis-sens li sar diġà l-livellar tal-art, diġà bdew tilgħaj l-istrutturi li anke ħajkunu għadin jilqgħu ġo fihom u x-xibka li ħatkun qed tilqa' il-ċomp li ħajġi ġenerat mill-isparar. Is-Segretarju Parlamentari spjega li dal-proġett ambizzjuż qed isir bitħejjija biex Malta tilqa' kampjonat internazzjonali tal-isparar li se joffri niċċa ġdida ta' turiżmu sportiv. Qal li dan se jkun mifrux fuq 10 ijiem u se jġib miegħu bosta dixxilpini tal-isparar li se jittellaw kollha fil-kumpless il-ġdid f'ta' Kandja. U allura naħseb illi dan jawgura tajjeb sabiex wieħed jassigura l-fatt li l-istess shooting range ikun lest propju għal ħabta ta' April fejn imbagħad ftit ġimgħat wara jkun jista' propju jsir ġew pajjiżna turnament internazzjonali il-World Cup tal-isparar ġew pajjiżna fi se jkollok mijiet ta' tiraturi minn madwar id-dinja kollha li ġejjin jieħdu sehem fil-kompetizzjoni internazzjonali ġew pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari Grima qal li dan il-proġett huwa opportunità tajba biex pajjiżna jkun kompetittiv fuq isma' ġodda u jassigura li pajjiżna jkun fuq il-pjattaforma internazzjonali anke fis-settur sportiv.